Seħħew sensiela ta' żbalji fit-Transport Malta. L-aktar każ riċenti ikun dak ta' perit ta' Transport Malta, kuntrattur u impjegat tiegħu li allegatament ħadu b'qerq aktar minn €900,000. Joseph Muscat elenka numru ta' żbalji oħra fosthom ir-riforma fit-trasport pubbliku, il-proġett ta' baċir numru 1 li tħalla nofs Leħja, kif ukoll il-każ ta' tixħim floti tat-tender ta' super yachts. Saħaq li l-ħuta tinten minn rasa u għaldaqstant għandha tintrefa' responsabilità politika. Imma dan huwa it-tielet każ fejn allura il-ħuta minn rasa qed tinten. Ir-responsabilità trid tintrefa' u aħna ħankunu qegħdin naġixxu biex din responsabilità tintrefa' politikament. Dwar il-linja nazzjonali tal-ajru l-Air Malta, Joseph Muscat staqsa kemm se jdum ma jintlaħaq qbil bejn il-Kummissjoni Ewropea u l-Gvern dwar il-pjan ta' ristrutturar tal-kumpanija. Qal li l-pajjiż qed jitlef il-ħin u dan b'detriment tal-Air Malta, il-ħaddiema tagħha u l-familji li jiddependu fuq it-turiżmu. Meta mistoqsi dwar id-dikjarazzjoni tal-Prim Ministru li l-Gvern jgħin lill-Kunsill Lokali tal-Mosta jekk ikun hemm maġġoranza nazzjonalista, il-mexej Laburista qal li gvern ġdid jgħin lil kulħadd u dan irrispettivament ta' xi tkun il-maġġoranza. Il-mexej Laburista spjega li għall-elezzjoni fil-lokalità tal-Mosta Gonzipien qed joffri l-istess tim filwaqt li l-Partit Laburista qed joffri tim ġdid. Is-soluzzjoni ta' Gonzipien għall-Mosta hija il-falliment illi diġà kien hemm f'sitwazzjoni ta' kunsilli preċedenti. Joseph Muscat temm appell biex daw kollha eliġibbli li jivvutaw jiġbru d-dokument tal-vot tagħhom bil-għan li jkunu jistgħu jeżerċitaw id-dritt tal-vot fl-10 ta' Marzu li ġej.